Koalizzjoni ta' diet ambjentali ikkundannat bil-qawwa l-aħħar tentattiv tal-gvern biex jippremja l-legalitajiet fil-bini. Permezz ta' 3 avviżi legali ġodda il-gvern qed jipproponi amnestija totali li permezz tagħha se joħroġ permess sħiħ għal iżviluppi illegali fiż-żona tal-iżvilupp mibnija sal-2016 kif ukoll strutturi u użi illegali f'ODZ mibnija sal-1994. Barra minn hekk se jingħataw konċessjonijiet tal-legalitajiet li saru sal-2024, inkluż f'żoni sensittivi bħal UCA u ODZ li se jwaqqaf kwalunkwe nfurzar fuqhom għaliex f'daqqa waħda se jsiru legali. Dan kollu ġiżvelat minn dawn l-qdiet permezz ta' komunikat li ħarġu lill-medja. Minkejja l-istqarrija tal-Prim Ministru li dan huwa maħsub biex jgħin lil dawk li jiksru l-liġi fuq skala żgħira ma hemm l-ebda limitu fid-daqs jew fl-intensità tal-iżvilupp illegali li jista' jiġi regolarizzat. U l-ebda minn dawn il-legalitajiet mhux se jkollhom bżonn jikkonformaw mal-policies esistenti tal-ippjanar. L-amnestija testendi wkoll għall-operazzjonijiet kummerċjali. Barra minn hekk partijiet terzi u NGOs mhux se jkollhom l-ebda dritt li oġġezzjonaw jew jappellaw kontra dawn l-applikazzjonijiet ta' amnestija. L-qdiet qed jinsistu li dan se jkun proċess nieqes minn kull trasparenza li fih l-awtorità tal-ippjanar se tieħu deċiżjonijiet wara bibien magħluqa biex tkompli teqret l-ambjent. L-qdiet qed jisħqu li kemm l-abbozzi tal-liġijiet proposti kif ukoll l-avviżi legali proposti għandhom jiġu irtirati immedjatament peress li jmorru kontra l-prinċipji fundamentali tad-deċenza u d-demokrazija.